Wara li tul il-jum ta' 2-3 ta' Jannar intlaħaq rekord tan-numru ta' dożi tal-booster amministrati f'ġurnata waħda, One News żar wieħed miċ-ċentri ta' tilqim f'pajjiżna fejn tkellimna ma' koordinatur tal-programm ta' tilqim f'pajjiżna Jorgen Sunes. Il-bieraħ kif nafu l-ħakna l-10,000 doza, l-fuq mill-10,000 doza, dan kien numru rekord f'daw l-aħħar sena u xar li bdejna minn Diċembru ta' sentejn ilu. U dan huwa grazzi ta' ċentri differenti li ftaħna biex kemm jista' jkun il-laħqu mad-domanda tan-nies. Huwa spjega kif l-aħħar ġimgħa komplew jiżdiedu ċentri ta' vaċċinazzjoni madwar pajjiżna sabiex bekk is-sistema tkompli tlaħħaq mad-domanda li hawn għal vaċċinazzjoni. Din l-aħħar ġimgħa ftaħna l fuq minn 20 ċentru madwar Malta, ftaħna il-health centers fejn qabel kienu qegħdin jagħtu l-vaċċin tal-influenza, ftaħna l-community clinics li baqgħu għaddejjin mill-aħħar ta' Ottubru li għadda ilaqmu bil-vaċċin tal-COVID. Għandna Mater Day qed ilaqqa mit-tfal fil-foyer area, għandna l-Università għadha għaddejja bil-boosters u tilqa' nies tal-ewwel u għat-tieni doża wkoll. Għandna il-Blood Bank, il-Pieta, għandna St. Luke's Caring Rec qed ilaqqa min nies ukoll hemmhekk għall-booster doses, ftaħna l-MCAST tal-Pawla wkoll qed nagħmlu numru sostanzjali għax ovvjament Malta kollha ftaħna daw iċ-ċentri biex kemm jista' jkun nlaħqu mad-domanda tan-nies li hawn l-vaċċin. Sunes spjegalna kif bħalissa qed jitlaqmu bosta żgħażagħ wara li fis-27 ta' Diċembru l-applikazzjonijiet tal-booster fetħu għal dawk kollha li għandhom il-fuq minn 18-il sena. Qed japplikaw ħafna żgħażagħ li għadhom ma ħadux il-vaċċin, li għadhom ma ħadux il-booster, qed ikollna nies li għadhom ma tlaqmux bl-ewwel u tieni doża, fil-waqt li qed ikollna wkoll dawk li tilfu t-tieni doża għal xi raġuni oħra fix-xhur li għaddew u daw qed nilqawhom ġewwa l-Università Gateway. U għatem jappella biex min għadu maħax il-vaċċin jew il-booster jidħol fuq is-sit vaccine.gov.mt sabiex jirreġistra u jingħata appuntament. Dan fil-waqt li tenna l-darb'oħra dwar l-importanza li jitlaqmu kemm l-adulti iżda wkoll it-tfal, hekk kif din hija l-unika arma kontra l-virus li qed jisfida lid-dinja.